Il-Gvern se jkun qed jinvesti 1.2 miljun euro biex jestendi s-servizzi tal-ġbir tal-kontenituri tal-iskema BCRS illi issa se jinfirex mal-pajjiż kollu. Is-servizz li beda b'mod gradwali mis-sena li għaddiet jara l-ġbir bib mingħand anzjani ta' iżjed minn 60 sena u persuni vulnerabbli dirett mid-djar tagħhom. Waqt li sallu minn qdew diġà ma' 8,000 persuna, is-servizz se jkopri kull lokalità bżieda ta' 6 vanni ġodda mamrin bl-aktar teknoloġija innovattiva żviluppata mill-kumpanija Ungeriża Rootmatic. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield waqt konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu. Is-sistema l-ġdida tippermetti li jiddaħlu diversi fliexken fl-istess ħin u bekk il-proċess ikun iżjed effiċjenti fil-waqt li titnaqqas il-possibilità ta' konġessjoni ta' traffiku waqt l-operat. F'kummenti lil One News, is-Segretarju Parlamentari responsabbli tenna kif is-servizzi huma ċentrati fuq in-nies. Apparti l-impatt ambjentali, dan is-servizz għandu jkoll iħalli impatt soċjali. Aħna fil-ħidma tagħna bħala gvern u anke bħala servizz pubbliku npoġġu n-nies fiċ-ċentru ta' dak kollu li nagħmlu. Kif konna sistema hija s-sistema li tittaħdem għan-nies u mhux in-nies taħdem għas-sistema. Fil-waqt li dan is-servizz se jinġib eqreb tar-residenti biex jiffaċilita l-parteċipazzjoni fl-iskema tal-BCRS, is-suċċess ikompli jitkejjel fuq l-adozzjoni ta' responsabbiltà ambjentali iżjed b'saħħitha. Il-Ministru Dalli qaltilna li l-Gvern se jkompli ħares lejn qafas iżjed inklusiv biex il-parteċipazzjoni tibqa' waħda li titgawda minn kulħadd. U meta konna introduċejna is-sistema tal-ġbir tal-fliexken tal-plastik, tal-ħġieġ, tal-kontenituri tal-metall, kien hemm rispons vera qawwi minn nies forsi ħafna iktar milli wieħed stenna. Ovvjament kellek grupp ta' nies li huma anzjani li għandhom problemi ta' mobilità li kienu qegħdin isibuha diffiċli jaċċessaw dan is-servizz u ridna li waslu dan is-servizz wara l-bib ta' darhom. Il-Kap Eżekuttiv tas Circular Economy Malta u d-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni Ramon De Guara spjegaw il-proċess sempliċi biex persuna tapplika għas-servizz. Wieħed għandu jibbukkja fuq in-numru 1718, jagħmel appuntament hemmhekk. Is-sistema li għandna li taħdem bl-intelligence artifiċjali ittik il-booking u jiġu l-ħaddiema tagħna fil-ġurnata jiġbrulek il-fliexken minn wara l-bibi tad-dar tiegħek. B'dan l-investiment u t-teknoloġija innovattiva, Malta qed tkompli ssaħħaħ is-sistema bħala parti mill-mira ambjentali tagħha waqt li tgħib iżjed is-servizzi pubbliċi li diġà huma fost l-aqwa fl-Unjoni Ewropea.